Xi qabelkom ħalli Inselmulkom, sinjuri, nisperaw li kelkom għajt tajjeb u li għacċattu għax iħobbu għacċattu. U għacċattu biex ċelebrajtu ħattu pjaċej fl-xor. Light bite. U light bite, kilt il-figol li tqajt ma' ħafna nies. Tiġmi. Jien ukoll. Light il-bite għar-roti. Xinti tajt? Vera, taf li indilettant tar-rota. Ma nafx kemm ir-rota, id-dilettanta tiegħek għax kemm il-darba tipprova tarmek minn fuq biex tweġġi. Ejja, ħaqta, insomma, light dawn il-bajt, testikoli sewwa, illi jixelu bil-lejl biex inti jaraw kaddejja dwar dik ir-rota bil-bajt. Għala. Xiex? Għala telefon. Le, vera, għanorjom lo kara. Dinja l-invezzjoni ta' daw ta' Heather and Scott li ħarġu b'dal-bajt illi jixelu bil-lejl biex inti jkun qed issuq jaraw. Imma daw għal-marrota biss. Ifhem. Ma jiddendu x'inti jekk tiddendu x'imkien ieħor għarid. Kieku għal-gver nagħti set bajt lil kull dar, għalhekk għalla ħares qatt. Ma naħsibx għax dil-cables kollha nbidlu ngħidlek jien, Jien qatt għax inħarba dawl fid-dar tixal il-bajt u n-nies xorta waħda jgħidu dan gvern bil-bajt. Tejt bħala marketing. Alright, ħana jdex nagħmlu trid qed nabballaw fil-vojt. Hemm naraw ħorni x'radin il-ġimgħa. Jiena ħorni! Ara waħda, xmajja lata tqajt magħha dil-ġimgħa. Dan il-ġenju għan filgħodu qal, min jaf kieku nikrea l-album cover ta' Bureau tal-Beatles imma bi scooter. Imma sibi ħankun naqra kritiku. Verem tista' taqsam mingħajr scooter, Imma stajt issib naqra zebra crossing ħadkun bleżat, U joqsok tliet scooter soħra. Kont qed tistennihom għadek jaqgħu weħlu fit-traffic. Id-darba li jmiss come together ma' regoli ta' traffiku u let it be għax here comes the sun, tiġi here comes the crash u tispiċċa tkanta help! Ja ħassa kemm tivvintawhom jiena ħorni u dak x'kenna din il-ġimgħa, tinsewx tibatuli iktar WhatsApp kemm tfaqfuni ja ħasra. Ciao! Prosit lil ħorni u jekk ikolkom xi informazzjoni interessanti. Taraw xi ħan żierata batuna jew hawn jew kellha WhatsApp. Eżatt. U batonna ftit ta' ħanżirata l-għandax taqsam ukoll mat-toroq wara l-investigazzjonijiet li diġà qed nagħmlu fuq zebra crossings u hekk, din id-darba mhux tort tad-driver imma hija it-tort tal-ħaddiema ta' l-esti. Skont l-informazzjoni li daħlet inna daw fis-sitta ta' filgħodu kien għadhom nispiċċaw ix-xift minn dieħel għax-xift u jaqbdu jaqsmu bla doċċ. U aħna morna u ċċekkjajna fis-sitta ta' filgħodu. Is-sitta ta' filgħodu ġejna kmieni għaliex għax immarkawna li din iż-zebra crossing li għandi warajja li tiġi eżatt faċċata ta' waħda mill-fabbriki l-kbar. Kultant in-nies jaqbdu jaqsmu bla doċċ. U jiena nipprova norikom x'jista' jkun li jiġri jekk wieħed ma jagħtix każ. Għalissa hija fil-parking ta' faċċata kif qed taraw hawn diċ-ċinta. Ta' toħroġ hekk. Jekk tinseb taħqet jaqliblek l-eżatt, taqbad it-triq u toħroġ. Però jista' jkun li jew il-driver ikun għadu għaljenat, jew inkella iktar minn hekk ikun hemm naqra delay fil-lights u affarijiet hekk, jiġifieri ma tridux tirriskjawha din. U biex taxxa ikun hawn il-karozzi hawn, ġifieri huwa diffiċli ħafna biex wieħed jarak. Ops, kieku naqsam issa niblaħħa, femt? Tarawa sejf bħala ħaddiem. Mhux daqshekk, raskoraġġu minn naħa tan-nies għax ġieli jaqsmu bejn is-siġar ukoll, ġifieri nuqqas minn naħa tan-nies ukoll. Ma kemm il-darba ma jkunux qegħdin jaħdmu. Mura x'qaliblek. Thank you. Għandna ġiex affarijiet. In-nies aljenati u l-lajt ġieli ma jaħdmux u meta ma jaħdmux importanti li noqogħdu iktar attenti. Minn hawn lura l-istudju. U jekk tixtiequna ninvestigaw bħalma minna d-darba ibatudna hawnhekk, sinjuri. Sodi ta' zebra crossing min ikun ħareġ biha. Peress li linja bajda fuq tarmak iswed jiġi isa zebra. Sam keċi. Issa ħareba kun qed naqsam u kien hemm waħda bil-keb magħha. Taf li ma rix jaqsam il-keb. Għaliex? Għax peress zebra cross u mhux dog cross. Ma nix Ekwa taraw li xktaraw għandhom raġuni. Anke jgħaddi bil-poni ma kux issa taqsam.